F'dan iż-żmien fl-istorja tartna isma' talba tal-Maltin, Spiritu Santu igwidana ħalli narfu fejn sejrin, kun ix-xemx li tiżreġ f'qalbna biex bl-imħabba l-kol nintlew, kun id-dawl li tiddi f'moħħna ħalli l-Kristu narfu sew. Merħba bik, Spiritu Santu, merħba bik, jalla l-poplu talla f'Malta jaraf jgħidlek merħba bik. Merħba bik, Spiritu Santu, merħba bik, jalla l-kull nisrani lissen min qalbu merħba bik. L-għażla kbira illi għandna bħala poplu f'dan il-ħin hija għażla li mingħajrek naħarbuha għax ġwejfin, kun il-ħajja tbaqbaq fina li ġeddidna l-kol mill-ġdid, kun il-qawwa li tqawwina namlu dak li Kristu jrid. Merħba bik, Spiritu Santu, merħba bik, jalla l-poplu talla f'Malta jaraf jgħidlek merħba bik. Merħba bik, Spiritu Santu, merħba bik, jalla l-kull nisrani lissen min qalbu merħba bik. Int qed taħdem ġewwa l-Knisja mhux il-ġebel imma n-nies, int qed timla l-qlubna dgħajfa b'qawwa kbira u bla qis, nagħtu merħba lix-xogħol tiegħek, int li bagħtek il-feddej biex taqadna u tiffurmana bħala qaħwa tal-mudej. Merħba bik, Spiritu Santu, merħba bik, jalla l-poplu talla f'Malta jaraf jgħidlek merħba bik. Merħba bik, Spiritu Santu, merħba bik, jalla l-kull nisrani lissen min qalbu merħba bik. Int l-dinja ma tridx tilqek għax lill-Kristu ma rfitux, ibqa' mexxi l-Knisja talla biex fit-triq ma ninfixlux, żomm lil-rajja waħna magħhom maqudin tassew mar-raj biex flimkien lid-dinja nxandru illi Kristu veru ħaj. Merħba bik, Spiritu Santu, merħba bik, jalla l-poplu talla f'Malta jaraf jgħidlek merħba bik. Merħba bik, Spiritu Santu,